Ftit tal-jiem ilu, il-Gvern Grieg ħabbar se tkun id-domanda li għalija se jkunu qed iwieġbu l-Griegi fir-referendum ta' nhar il-Ħadd li ġej. Id-domanda staqsi jekk il-pjan ippreżentat mill-Kummissjoni Ewropea, il-Bank Ċentrali Ewropew u l-Fond Monetarju Internazzjonali għandux ikun aċċettat. Iżda ħafna tisaqsu fuq kemm hija valida din id-domanda hekk kif il-pjan li offrew dawn l-istituzzjonijiet skada nhar it-tlieta. Fost dawn hemm il-Ministri tal-Finanzi li jikkostitwixxu l-Eurogroup. Il-Ministru Malti Edward Cicluna spjega kif il-Ministru Grieg Yanis Varoufakis qatt ma kien ċar fuq it-tifsira tad-domanda. Issa iktar u iktar hija ambigwa għaliex jekk issaqsihom lill-poplu intom favur dak li sottomettew il-Eurogroup imma dak huwa xi ħaġa li għalaq fl-aħħar ta' Ġunju għalaq skada expired. Jiġifieri issa qed nitkellmu fuq pakkett ġdid. Allura fuq ix se jivvutaw. Għalhekk mhuwiex il-mistoqsija preċiża imma min se jkun favur hija favur l-Unjoni Ewropea u favur l-Eurogroup. Min se jkun kontra għax ma jridx ikompli u iħallu il-Greċja tfendi għar-rasa xi jaħsbu li forsi huwa aħjar. Il-Ministri Ewropej tħallew biss jaslu l-konklużjoni tagħhom waħedhom kif qed jagħmlu ċittadini oħra. Għalhekk ma jridx ikompli jinnegozja mhux biex jipprova jeddet jew għal xi raġuni oħra, qabel ma jkun hemm il-sinjal ċar mill-poplu Grieg xi jrid jibqa' ġewwa fil-familja tagħna fejn aħna diġà sellifna flejjes kbar u se nkomplu nselfu iżjed fi spiritu ta' solidarjetà, anke jekk forsi il-mediċina wieħed iħossha morra, jew inkella nibqgħu barra, jiġifieri noħorġu barra minn dil-familja. Dan huwa s-sinjal tar referendum kif qed ninterpretawh jiena u sħabi kollha fil-Eurogroup.